L-oppożizzjoni disprata tattakka investiment dirett barrani ta' 200 miljun euro li ser isarraf fi sptarijiet tal-aqwa livell internazzjonali. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Gvern b'reazzjoni għal dak li rrappurtat il-Gazzetta Il-Mument. L-istqarrija tispjega li dan l-investiment fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u dak ta' San Luqa ser itejjeb il-ħajja tan-nies filwaqt li ser joħloq iżjed impjiegi. L-attakk fuq dan l-investiment ifisser li amministrazzjonijiet nazzjonalisti tal-futur ser ikunu ta' teddida l-investiment u tkabbir ekonomiku. L-istqarrija tinnota l-ironija ta' dan l-attakk fuq dan l-investiment barrani f'pajjiżna hekk kif wieħed mid-diretturi tiegħu muwaħad ħlief id-deputat nazzjonalista il-professur Albert Fenek. L-investiment mill-kumpanija Vitals Global Healthcare ser ikun qed jitrasforma l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex f'wieħed modern flimkien ma' twaqqif ta' ċentru għal riabilitazzjoni kif ukoll l-Iskola Medikali ta' Barts. Permezz ta' dan l-investiment l-Isptar Caring Rec ser jinbidel fi sptar ieħor kif ukoll ser jinħolqu żewġ ċentri ġodda dak ta' riabilitazzjoni u ieħor ta' dermatoloġija fl-Isptar San Luqa. F'dan l-istess sptar ser jinħolqu wkoll ċentru għat-turiżmu mediku. Fl-istqarrija l-Gvern jgħid ukoll li dan it-tarif ġie kkomunikat mal-ħaddiema kollha u jinsab kommess li jippubblika l-kuntratti marbuta ma' dan l-investiment. Il-Ministeru għas-Saħħa jirrikonoxxi s-suċċess ta' dan il-Gvern f'dan il-qasam li ma' suċċess kien impossibbli taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Hawn fakkar li dan il-Gvern wiret sptar bi problemi strutturali fejn il-poplu Malti spiċċa jħallas għal korruzzjoni rampanti ta' amministrazzjonijiet preċedenti.